You're watching Brain Box. Edizzjoni oħra Mr. Fisherman. Nispera li l-ġimgħa l-oħra ħadtu pjaċir taraw dik is-sajda għas-sargi. Dak il-pagru, dak il-denċi bil-jigging u forsi anka hawn min interessa ruħu li jibda is-sajda tal-jigging. Iżdejja mmorru mal-ewwel ħanibdew il-programm ta' din il-ġimgħa. Se nerġgħu niltaqgħu ma' Jason u James. Din id-darba surf casting. Is-surf casting f'pajjiżna għadu mhux daqshekk popolari, imma perswas li nistgħu nitkellmu aktar fuqu u nitgħallmu aktar fuqu. Marija ħa naraw kif se jibdew jarmaw Jason u James ħammuru saladira. Din il-ġimgħa ser ikollna interactive tasting ma' Joseph Bonello kif ukoll ir-roħna tat-tips kif se naqbdu ħuta. Iżda qabel xejn hawnhekk għandi staqsewni mistoqsija u nixtieq naqraħilkom. Wieħed mit-telespettaturi bagħatilna hekk. Jien Robert Galja u nixtieq nistaqsik jekk il-bibi u x'laħjar mażul fil-għodu jew fil-għaxija. Thanks u proset keep it up. Sent from Robbie the King. Hija mistoqsija interessanti ħafna għaliex fil-fatt aħna l-ġimgħa l-oħra kien esperiment li għamilna il-bibi fil-għodu fil-kons. Robert, nixtieq ngħidlek li eħe, nistgħu nużaw il-bibi fil-għodu, iżda dejjem hekk possibbli ma' kontx jew ma' mrejba. Għaliex meta aħna nużawh fuq azba għal tal-qieħ normali jista' jkun li ma jkunx daqshekk effettiv għaliex hu jkun irid jom differenti. Għalhekk jiġri tajjeb il-mistoqsija kienet interessanti u huwa importanti ħafna li inti tista' tuża matul il-lejl kollu il-bibi u anke fil-għodu kmieni. Ejja ħanibdew l-avventura li kulħadd ikun qed jistenna. Is-sajda tas-surf casting ta' din il-ġimgħa. Fil-fatt se niltaqgħu ma' Jason u Jason se jtina ftit spjegazzjoni aktar fid-dettall fuq dan is-surf casting għaliex jintużaw ħafna affarijiet differenti, teknika differenti, frijaj differenti, chomp differenti. Għaliex tajjeb wieħed jgħid li għas-surf casting ġilli nikkastjaw anke 200 metru l barra, allura jkun hemm bżonn tip ta' chomba partikolari. Iżda fuq dana jispjegalkom aktar fid-dettall Jason. Illum ninsabu ġobajja. Pratikament għaliex se nibdew nurukom is-sajda tas-surf casting. Sajda li forsi nistgħu ngħidu li mhijiex daqshekk popolari f'pajjiżna għaliex m'għandniex dik il-varjetà ta' bajjiet li wieħed jista' immur fihom. Iżda nassigurakom li hija sajda sabiħa ħafna, sajda li wieħed jista' jaqbad varjetà kbira ta' ħut u għalhekk ninsabu hawnhekk biex nagħtukom spjegazzjoni ta' kif hija s-sajda tas-surf casting. Barra mill-istud tagħna, is-surf casting huwa sajda popolari ħafna. Nistgħu ngħidu wkoll għaliex huma spojljati, huma mimlijin bajjiet u għalhekk jippratikawha sikwiet u regolari. Ukoll raġuni għaliex jippratikawha għaliex hemm it-tajd li tiffavorihom ħafna kif ukoll anke il-baħar. Għaliex il-baħar għal din is-sajda irid ikun daqsxejn imċaqlaq, għedet ikollna forza erba, forza ħamsa kemm jekk immorru naħa fejn dieħel bil-Majstral u kif ukoll anke bil-Grigal fejn ninsabu llum fil-bajja tal-Għadira. Iżda magħna wkoll għandna mistednin għal din is-sajda lil James u lil Jason fejn flimkien għaliex prattikament jippratikawha sikwiet se jidaħluna f'din is-sajda kemm bħala teknika, kemm bħala armar, għaliex wieħed jista' jgħid ukoll li bħala armar peress li rridu nikkastjaw il-barra ħafna, allura importanti li jkollna qasab irkikel adattati anke ar-rigging irid ikun adattat għal din is-sajda. Music.
Wexner huwa Amerikanu. Mentri dan l-ħan l-iskissa huwa Korea. Bid-differenza li jasbu ċertu nies nixtal Korea. Nil-iskawħ kif ittaraw bil-blago, jgħidu l-wago għaw labra. U meta jkolkom ħniex li kun dat-tul, ġeneralment jiġi l-iskat, l-aħjar u li jiġi l-iskat sħiħ. Għalhekk meta ġieli l-ħut żgħir jattakkah, jaqbad jattakkah, innitfu mal-alignment triek meta jkolkom wieħed sħiħ, hemm ċans iktar li l-ħut żgħir jidur miegħu u mbagħad ikun hemm xi ħuta kbira li taħfu kompletament. Tilliskaw minn rasu, bid-differenza mill-li għajdun jaħsbu n-nies li minn dembu, minn rasu biex bekk dembu jibqa attiv u jagħmel dak il-vibrazzjonijiet u moviment ġol il-ma. Iż-żnana li nużaw għalihom huma żnana ta' sieq twila. Ġeneralment bej 5 jew 4. Nista' nassigurakom li mhumiex kbar. Suwed dejjem għall-billej u ċari għall-binar. Tlibsu l-luftik fuq ix-xlif u jiġi jagħti b'dan il-mod. Taraf kif qiegħed jiċċaqlaq, kreja dawk il-vibrazzjonijiet ġol baħar. Ħan użaw paternoster rig, però daqxej running, waħda long arm jgħidula. U waħda imdentla. Iċ-ċomba kif forsi il-kamera tista' tinkwadraha, hija ċomba dedikata għar-ramel. Hija ċomba daqsxejn kbira fuq hawn min jaħseb li hija daqsxejn goffa di hija 100 gram. Il-forma tagħha qiegħda apposta biex ma tiċċallaqx minħabba li l-baħar f'dal kundizzjonijiet ħansibu ħafna kurrenti. Allura qiegħda magħmula apposta biex proprju taqbad mar-ramel u ma tiċċaqlaqx. Il-qasab ovvjament li ħan użaw fil-każ ta' dil-qasba hija l-action tagħha jeta 150 grams. Meta tiġu biex tikkastjaw dat tip ta' ċomp. Importanti li il-beril ikun letteralment kollu il fuq biex jinħoloq l-inqas friction possibbli biex bekk kunu tistgħu twadbu l-iskatakom iktar fit-tul. Importanti li poġġu iċ-ċomba mhux imdendla imma letteralment mal-art fuq ir-ramel għax kruha ftit li tiġbuha stirata ħarsu fejn tridu twadbu u l-action tkun at a 45 degrees angle. Ġibu hekk. Tip ta' qasab li qegħdin nużaw huma magħmuli apposta self-casting, jekk naraw it-tip ta' il-formazzjoni ta' dil-qasba għandha il-kalċu ta' wara, il-grip ta' wara huwa twil ħafna propju biex itina dak l-action biex ngħidlek ta' baseball action illi ta' leva biex propju inkunu nistgħu nagħmlu iktar saħħa biex iċ-ċomba wadbuha u nikkastjawha iktar fit-tul. Ir-rukkell huwa wieħed magħmul għas-self-casting ukoll. Nistgħu naraw dat-tip ta' rukkell illi ikollu l-beril tiegħu huwa għoli ħafna, però jkun xelow. Ir-raġuni biex ix-xlief
joħolo l-inqas friction possibli u joħroġ ovvjament joħroġ iktar fit-tul ix-xlief. Għedin naraw l-mxtib ta' ċomp ħannu zaw għetna għet nitkelmu fuq bahar għawi, kurrenti għawi u biex nelbu l-kurrenti irridu ċomp partikolari għal-marridu qasab urki kel-partikolari għal dan il-għan ġew studijati propju ċomp għal dat-tip illi jankra ruħu fil-iħ ok, u ma jinqalax ovvjament għandu l-feature illi meta tiġbdu da jirrilisja daw jirrilisja u koll u ċomp jiġi ħelu. Importanti nannota u koll illi il-tip ta' rigs illi għan użaw, meta għan użaw da' tip ta' ċomp jirrit ikun partikolarment importanti illi ikunu paternoster rigs jiġi firri ma jkunux leġer jiġru il-frijaj illa lix il-probabilta illi xlif letteralment id-dur maħħom. Ekku fil-fatt naħseb li James weħħel xi ħuta wkoll. Għalhekk naraw il-James itella. X'għandna du hemm James? Ekku fil-fatt madna mingu. Proċer. Ekku, nistgħu ngħidu li ftaħna allura din is-sajda bis-saħħa tiegħek James. Proċer. Ekku minn gust sabiħ immens ara. Konna naqbdu xi erba' bħal daw ara kemm ikunu sbieħ James. Proċer, hekk dejna s-sajda u kif rajna u se nispjegaw iktar fid-dettall meta jkun dat-tip ta' baħar importanti li l-fera tkun qiegħda twila ħafna biex bekk tkun tista' aktar. Fil-fatt kif qegħdin naraw fera ta' kważi nofs metru u nqabdet fuq il-Korean naħseb hux hekk James. Alright James, ħanħallik tkompli terġa' tilliska forsi jerġa' jiffavorina tmissna xi ħutok. Tajjeb li kif diġa anticipajna nalfu ftit. Kif spiegħajt, wieħed jgħid kif xe nalfu meta qegħdin tbajja bir-ramel. Qiegħed inħobb daqsxejn ħobs bħalissa kelli nimproviża daqsxejn insejt il-bread crumbs id-dar. Kif qegħdin taraw b'daw huma bread crumbs il-fundament tal-alf huwa
jisu 50% minnu jridu kun dejjem hops. Għalet hops kemm jista' jkun qabjat. Fil-fatt jista' jsib illum ukoll hops lest imfarrak, jiġifieri jista' jinxtara. Eżatt, jista' jinxtara lest ukoll u tevita li toqgħod ħokxek minn kmieni filgħodu. Insomma, daqs warming up. Dil-kes ħa kollha ma jagħmilniex ħażin. L-alf li ħanagħmlu ħa peress li rridu nisparawh fit-tul bi-vleġġa kif ħanorikom, irridu nagħmluh tqil. Il li peżanti billi jibqa' maqut biex gumma tħalli anka meta jiddeposita ruħu fil-qiegħ biċ-ċaqli u bil-kurrent mhux jisfaxxa fix-xejn mill-ewwel imma jinfetaħ bil-mod u jagħmel dak it-trail importanti li l-ħut ixhom mit-tul. Il-ħut mhux se jiekol fuq dan l-alf. Għaliex importanti naċċenaw James li għaw Jason li l-ħut ma jkollx fuq l-alf iżda jfittex il-liskatana. Fil-fatt importanti li ma tagħmluhx kbir ħafna, hawnhekk għandi daqsxejn biċċiet kbar, importanti li ma tħallux dawn il-biċċiet kbar imma li tkissruhom kompletament. Ħalli l-ħut kif tajjeb qiegħed jgħid Josef ma jfittex dawn il-biċċiet tal-alf imma jfittex proprju l-iskatana. Li ħan għamil, ħanxarrab il-ħobs, ma nxarbux iż-żejt nħalli ħiebes, ok? 50% minnu l-alf li tkun ħobs u l-komplement li tkun fondo mare u alf tarawrat. Biex nikkumplementaw kollox u noħol u dak vera dik it-trail importanti biex niġbdu anka tip ta' ħut tal-kaċċa, ħanużaw anka sarda u gambli mħaltin. Illi nistgħu nsibuhom f'tankijiet bħal daw illum il-ġurnata. Aw il-kumdita. Ok, ħanħaltu ftit minnu. Tajjeb li wieħed jaċċena wkoll li fl-antik missierietna is-sarda kienu joqogħdu jaħdmu għad-dar u mbagħad jagħmlu proċess ta' itwal ilma lil-ma baħar u itwal ilma tal-ispaghetti u mbagħad ħalluha fix-xemx. Illum prattikament din is-sarda tista' issiba daqshekk faċilment diġà maħduma u lesta. Eżatti. Magħha ħanagħmlu daqsxejn alf tal-awrat li dawn nista' nsibuh fil-kummerċ illum f'ħafna ħwienet tas-sajt. Differenza li importanti li l-alf tal-awrat numidaw daqsxejn biftit ilma baħar qabel forsi qabel ma niġu nistgħu. Biex ma jibqax daqshekk qiebes. U fil-fatt kif tagħmlu hekk dan ara. Jiġi letteralment jiggomma mill-ewwel. U jekk ħloqna biex ngħidlek mixjela. Kif qed taraw għadna ma ħallatlu xejn ilma imma bis-sarda bil-pers li diġà għandha ċerta żejt. Eżatt, għandha żejt minnhom fiha. U l-alf tal-awrat li minnhom fih diġà ukoll huwa kemm kemm umidifikat. Kull marrit nagħmel inżid tikka ilma letteralment biex inħol dawk il-krams tal-ħobs u nġibu letteralment kif tixtieq qalbi. Meta tagħmlu għamluh bl-għalen u ħanużaw tip ta' vleġġa mhux biex nisparaw in-nies bihom. Fil-fatt hija il-katapult. Hija. Tajjeb li ngħidu wkoll tfalli din il-katapult hija. Pratikament tintuża għas-sajd biss. Għas-sajd biss għaliex wieħed huwa importanti li jaċċena dawn l-affarijiet ukoll li għaliex huma katapult magħmulin apposta li imorru l-bogħod ħafna ġifieri l-prodott li jkollok. Fil-fatt tajjeb li wieħed jinnota li hawnhekk għandna l-kappa sewwa kif qegħdin naraw il-pocket fejn l-alf jintefa. Hekk ġol kappa u jiġi sparat. U dak ħloq trail. Saltant nipprepara l-qasab biex inwodda fl-erja illi jiena għadni kemm għal lift fiha. U hopefully naqbdu xi ħaġa.
Fil-fatt ħadna messa mill-ewwel. Intellaw mill-ewwel irridu nkunu fast kemm jista' jkun biex nilħqu nilliskaw. Fil-fatt l-ewwel ma jiġi bħalma dejjem jiġri fl-alf. Jiġi l-ewwel il-ħut iż-żgħir. Kif qed naraw badna menguża żgħira. Hopefully jiġi il-mami tagħha jew id-dadi tagħha. Okej, diħan ħalluha titlaq. Catch and release. Għaddin nikkastjaw bej wieħed u ieħor. Daw it-tip ta' qasab għall-inqas li waddab tista' qed nikkastjaw bej wieħed u ieħor fuq 90-200 meters il-bot. Anke għaliex dit-tip ta' kosta hija baxxa u biex nilħaq daqsxejn ta' font irid iwaddab l-iska tiegħi fil-font ħafna u l-barra ħafna. Min għawek, minix ħansib xie font tal-ħagġa, fil-ġifiri f-100 meters forsi nsib dawk il-ġiġ metri un nofsi u 3 metri bahar, ġifiri ma nix xie font tal-ħagġa biex najtek, pero tiskantaw kif anka jekk mil-darba ġili twadbu l-iska ta'kom anka 20 meters jew 25, anka 30 meters forsi il-bot illi b'qasba medium light tistaw tilħqu da' tip ta' lengths biex najtek. Issibu li kultant jħroġ mill-baħar anka ħut sabiħ tip bħal spnot kbir, anka mniegez, kbar. Issa għi ma jrossux daqsek fil-viċin, għallora tiddu tikkastjaw daqsxejn iktar fit-tura li jom, pero fil-viċin nassigurakom li jħroġ minn ġol baħar ħut anka taċertu sportivita. Wasalna għarruħna tal-fishing tips. Dinistra jidilkom hija roħna li saret interessanti u saret popolari ħafna. Għaliex flimkien niddiskutu il-prodott li se nkunu ħa nistgħu bih. Fil-fatt illum għaliex tista' tgħid li l-lurx laqas jifqu x-xelta kbira impressjonanti uħud differenti u għamla differenti. Iżdejja ħa mmorru mal-ewwel fuq il-prodotti li ħa nitkellmu fuqhom illum. Mela għandna il-metalla. Metalli huma popolari ħafna, ngħidulhom spoons aħna. Nistgħu ngħidu hemm ħafna tip ta' varjetà ta' sizes u tip ta' anka għamla u moviment. Iżda l-iktar ħa ngħidlek komuni hija l-ispun korali ngħidulha. Li din hija forma ta' ħuta kif qed taraw vixin ħafna ta' ħuta, fil-fatt għandna dawn il-fins il-ħomor jattiraw ħafna, tagħmel huma sabiħa ħafna, tajba għal ħut kollu. U li għandha sabiħ li illum il-ġurnata tista' tispinja wkoll. Jiġri tista' tmur minn fuq l-art inti u meta jkollok metalla ta' between 30 u 40 grams, importanti li tkun daqsxejn pesanti, tista' tikkastja minn fuq l-art u tirrilja bil-mod. U bekk kun tista' taqbad xi labbuka minn fuq l-art, xi plantu, xi kubrita. Mela dik għad tkellimna ftit fuq l-ispun. M'għandix dubju li wieħed jaf kemm l-imsella hija ħuta li tattira xi lampuka, xi aċċola, xi ċervjola. Iva l-imsella nistgħu ngħidu hija l-iska tajba ħafna. U nsibuha ħafna fl-ibra tagħna. Għalhekk ukoll nista' ngħid li imitaw ukoll l-imsella. Fil-fatt għandi imsella isek qed tara imsella ta' vera. Għandha paletta fuq wara tal-istejn l-estil biex il-moviment tagħha jimxi dritt għaliex peress li l-imsella hija dejqa u twila, allura jista' jkun hemm iċ-ċans li toqgħod tmur la ġemba u permess ta' din il-paletta iżżomm aktar dritta. Qegħdin naraw kuluri sbieħ ħafna, holografik minn ġewwa, minn isfel, fejn aħna jista' tgħid li l-ħuta tinnota malajra x'jibda jleq ġo x-xemx. Insomma, imsella perfetta hija tajba
ħafna għal dan iż-żminijiet, għax dan iż-żminijiet l-imsel li kun dan id-daqs ukoll tajjeb li wieħed jgħid. Alla mpuki nista' ngħidilkom li hija favorita wkoll. Wasalna għall-aħħar tip, l-aħħar item. Nistgħu ngħidu li xorta r-rixa tibqa r-rixa. Jiġifieri meta mmorru nistadu sija l-kaħlija, sija l-ċervjola, ir-rixa tibqa ngħidlek sajda importanti għas-sajjiet. Fil-fatt għandi rixa sabiħa quddiemi bi-metodu ftit differenti. Fil-fatt naraw li rixa għandha ċomba hawnhekk, allura huwa importanti li b'din iċ-ċomba iżomm il-bilanċ, norbtuha mir-ras ta' fuq, fil-fatt qed naraw l-għajnej, u li għandha interessanti qed taraw għandha x'lif oħxon u joħroġ rix oħra. U qed jista' jsaqsi għal xiex qiegħda din ir-rixa. Din ir-rixa qiegħda biex inti meta hija tgħum, kif qegħdin naraw, din tibda titċaqlaq ħafna u jiġi qisu dem ta' ħuta. Jiġifieri din ir-rixa ta' wara tiġu qisha dem ta' ħuta. Xi ħaġa interessanti wkoll li issa diġà tkellimna fuqha hija r-rattling. Wieħed jaf li llum il-ġurnata ħafna mill-lurġ li qed ikun hawn qed ikollhom żewġ ball bearings ġewwa u jagħmlu moviment u jagħmlu anke ħosta vibration bħalma tagħmel ħuta. Fil-fatt anke f'din ir-rixa rnexxilhom jagħmlu dan hawnhekk aw nistgħu ngħidu tubu li fih żewġ ċombiet u għalhekk tagħmel ħosta rattling tagħmel dak il-vibration biex tattira l-ħuta. Naraw sonnara sabiħa fejn hekk ikonna xi messa sabiħa nistgħu ngħidu li l-ħuta nistgħu nżommuha. Dan il-glitter ma jonqos milli isebbaħ ir-rixa u anke jiġi folt biex jidher ħafna f'wiex l-ilma. Jiena wasal biex nalaq din ir-roħna ta' din il-ġimgħa, narakom il-ġimgħa d-dieħla. Grazzi ħafna. Il-ġimgħa l-oħra tkellimna ftit fil-maratona li se nagħmlu Breast Leading Foundation. U ħafna nisqalulna tuna ftit iktar informazzjoni fuq din il-maratona. U fil-fatt hekk se nagħmel għaliex diġà daħlu aktar timijiet u fil-fatt fadal ftit postijiet għalhekk inħeġġiġkom li tidħu għaliex dina se tkun sajda sabiħa fejn. Aħna li se nagħmlu se mmorru l-pitch ta' sliema fejn se nitfgħu bejn 5 u 600 awrata li se jkun ftit faċli biex naqbduhom dawn l-arat għaliex l-interess huwa kemm naqbdu awrat biex jinbiħma l-ewwel biex imur għall-Leading Foundation. Se jkunu tim ta' 4 u kull tnejn jistgħu 6 sigħat kull wieħed. Sakemm naqdu l-24 sija. Jiġifieri is-sajt se jkun kontinu hemmhekk. Se jkun hemm atmosfera ftit kant, ftit mużika, se jkun hemm ambjent sabiħ, se jkun hemm min qiegħed ibiħħ il-ħut kontinwament bi prezz speċjali għaliex dawn l-awrat se jinbiegħu mal-ewwel biex imorru għall-Leading Foundation. Iżda hemmhekk li ħanajdilkom huwa li ġo dik il-pixxina hemmhekk kulħadd se jista' tqasba tal-idejn, kulħadd se jtellaf titħut mhux ħażin u mal-ewwel imur għall-Leading Foundation. B'hekk tgħidkom erġgħid spjegazzjoni żgħira għalhekk ċemplulna jekk kuntaw tiegħuna biex intom titħlu għal din il-maratona. Iżda qabel xejn ejja naraw daqsxejn fejn waslu Jason u James ħanaraw x'qabdu bis-surf casting. Tajjeb li wieħed jgħid ukoll li l-ħin tas-sebħ, speċjalment dan il-ħin ikun ħin opportunità li noħdu xi messa ta' xi ħuta. Fil-fatt bħala l-ixka qed nerġgħu nużaw il-bibi u qed nerġgħu nużaw l-Amerikan u anke ftit Korean. Fil-fatt qed nigi fħadd messa diġà. Jista' wieħed jgħid li anke John ġo dan il-baħar għalhekk ġejna wara l-grigalata. Għaliex id-dar dira għal self-leisuring, jew self-casting jagħmel ħafna effett. Jiġifieri din id-dar dira u r-rawa tħajjar il-ħut li jmiss. Nistgħu ngħidu kif diġà aċċenajna li l-baħar ikkalma ħafna biex nistgħu ngħidu self-casting għaliex wieħed ifittex daqsxejn iktar mewġ imqalleb. Iżda ninsabu hawnhekk. U diġà fil-fatt
għanna mess mux ħażin. Waiting for a tear to reach her chin. I'm knocking, but she will not let me in. And he won't be back. Can't you realize that? And he's laughing. Il-bahar kif wieħed jista' jara qiegħed bl-imbollatur li ġifieri fil-fatt qed jgħidli Jason. Famessa Jace missek? Ejja. Din hija menguża sabiħa ħafna. Tipikament li da żmien ikun hawn bħala ħa ngħidlek tu anke ikbar minnha. James fil-fatt waħħal ħut oħra wkoll. Fil-fatt naraw kif meta jirnexxielek tolqot il-ġlejjeb tal-ħut ikollok taħlita ta' ħut bej ħriebex u mniges. Naraw li James li rnexxielu jaqbad propju fuq il-Paternoster Riggs li qed niżgħu biex tisna' nar rnexxielu jaqbad propju ġiex ħodet f'sal. Proset James. Jiena naħseb ukoll jaqbel miegħi James, x'taħseb li nirrilaxxawh James? Għaliex bħala kobor tajjeb li wieħed jaqla bil-qalbu s-sunnara meta u meta ikun dan id-daqsijiet hija ħaġa sabiħa li aħna inħarbuh ġejx saħseb. U naqbdu ikbar, precious hours, I could fill your days with flowers. Naraw kemm importanti li nikkontrollaw bid-dreg tal-rukkel u l-qasba s-servi propri ta' shock absorber biex kemm jista' jkun id-daqqiet jiġu minn immezzati. Fil-fatt naraw il-liqbad nawra ta' żgħira. Naraw illi propju qabad njara ġajna fuq Bibi, hija l-iska li hija preferita ħafna minn dat-tip ta' ħut. Qed nużaw Paternoster Riggs bifrijaj kem xejn twal u jiġru mal-qieħ propju għaliex m'għadniex dik il-kondizzjoni ta' serf illi tippermetti lil-ħut ikunu propju qegħdin jimxu ġo serf imma qegħdin propju jiraw fuq ir-ramel u bekk nistgħu naraw anke għaliex il-bibi hija propju tip tal-iska li letteralment tiġi mpoġġija fuq ir-ramel. Il-ħut imur jira fuqha u ovvjament tistgħu taraw ir-riżultat. Importanti li l-bibi jiġi l-iskat fuq s-sunnara li jkun għadu ħaj ma jinfaqax. Kif minnu bħalissa dan għal xejn tarġgħu twaddbu għaliex mhux ħajkolkom riżultat tajjeb. Importanti li l-bibi jkun għadu ħaj. Kif qed naraw l-awrata li qbadna hija żgħira ħafna għal daqstant se nħalluha tgħix forsi tikber daqsxejn oħra. X'taħseb jew ġejja? Ekku. Ħadd messa sabiħa jien imma ħaxix tellajna biss issa. Importanti li kif tirrelisjaw il-ħut mhux taqbdu twaddbuha fil-baħar kif ġiġi, imma takkumpanjaw il-ħut ta' sakemm tarġa' tiġi ftaħħa.
nisħel islu fl-axħar ftit għaliex tajjeb li wieħed jgħid ukoll li meta toqrob il-ħuta fuq ramel kif tħossha li qiegħda ta' viċina dak il-baxx tirribella ftit hemmhekk u hemmhekk huwa l-mument li tista' titlef il-ħuta. Amerikan l-imnieges donnom li qegħdin imessu mhux ħażin, fil-fatt naraw li dal-mingus bela. Allura tajjeb li wieħed ikollu l-insejħula disgorger. Nispjegalkom ftit kif tinduża din il-biċċa għodda li hija utili ħafna l-meta ikonna s-sunnara lil-ħuta belat hawnhekk għandna dan il-ħanek fejn se ndaħlu x-xlief ninżlu sa s-sunnara u kif qegħdin naraw forsi jekk aħna nkunu se nerġgħu nwaddbu għall-baħar, lajna s-sunnara imwaħla mad-disgorger u bekk nistgħu dan il-mingus ukoll minkejja li huwa sabiħ iżda xorta inwaddbuh il-baħar. That's the worst thing you could do. Now I'm singing such a sad song. These things never seem to last long. Something that I never found. Wieħed jista' jikkummenta fuq din is-sajda li hija sajda sabiħa wkoll fej anka wieħed jista' jistenna kif diġa qbadna xi awrata sabiħa qed jinqabad ħafna ħut iżda kif aħna dejjem nagħmlu f'Mr. Fisherman u tajjeb ukoll li needukaw it-tfal tagħna li meta ikonna abbundanza ta' ħut nisselektjaw il-ħut is-sabiħ u l-ħut iż-żgħir tajjeb li wieħed jerġa' jitfgħu lura. Ejja proset jidher li James fl-aħħar mis-sitna wkoll ħuta sabiħa wkoll ġej bil-modvija. Proset James, well done. Fl-aħħar tella wieħed sabiħ ukoll.
wieħed jista jara kemm nistgħu anke mal-ħin ġibtlek id-disgorġer iżda meta ma jkunx bela wieħed jista' jaqla' s-sunna ra faċli minn gust sabiħ u jekk ikonna tnejn tlieta bħal dawk x'nista' ngħid li wieħed jista' jagħmel ikla tajba tal-imnieges u kif spjegajna diġà iż-żgħar nerġgħu niġu lura u naqbduhom xi ġurnata oħra fejn nistgħu nitfgħuhom f'dak it-taġen għalja tajba għajdix qed tiekol hemm minn gust. Wasalna biex nalqu din is-sajda Jason. James Prosset, sajda li nistgħu ngħidu kellna ħafna aktar moviment, kellna attivitajiet ġifieri action u nistgħu ngħidu li llum urejna wkoll lit-telespettaturi tagħna li s-serf pajjiżna jeżisti wkoll għaliex tajjeb ukoll li naċċenaw li hija sajda sabiħa fuq ir-ramel u kif qiegħed wieħed jista' isegwi aħna. Għanna sajda kemm xej sabiħa wkoll anka id-daqs tal-ħut Jason. Daqs sabiħ għal-dażmin tas-sena speċjalment nalqu din il-puntata. Nirringrazzjak Jason Prosset James perswas li se jkollna okkażjonijiet oħra flimkien fejn inkomplu nuru dan id-delizzju meravigljuż f'pajjiżna. Min hawn inselmilkom narakom il-ġimgħa d-dieħla. Qed nilkom il-ġimgħa l-oħra li llum se nkunu qed induqu fl-ixkun Rosé Malti. Rosé naħseb wieħed mill-aktar interessanti, bħalissa hu ħafna iktar interess anke fl-Ewropa għall-imbejt Rosé. Qabel kien konna naħdu ftit for granted naħseb jiena, però dan l-aħħar, speċjalment fl-Ingilterra, ma mhux biss anke fl-Ewropa, anke f'ċerti partijiet ta' Spanja, ta' Franza u anke ta' Italja, ir-rosé qed jiġi apprezzat iktar. Għaliex bil-mod il-mod qed nitalmu wkoll naħseb jien ingawdu l-inbejt mhux biss dak l-inbejjed fini u inbejjed kbar ħafna, imma wkoll qed ingawdu l-inbejt għalli hu, inbejt umli, inbejt sempliċi, imma inbejt li tikpjaċir immedjat. Dan huwa eżempju ċar ħafna. Wa blend ta' Merlot sira, żewġ varjetajiet ħomor, issira pjuttost ukoll b'saħħitha. U dawn jipproduċu flimkien rosé dry. Issa forsi smajtu ta' drabi oħra, ma nerġa' ninsisti fuq meta ngħidu dry fil-każ tal-inbit qed nitkellmu fuq l-oppost ta' sweet, jiġifieri mhux ħelu, iz-zokkor naturali tiegħu u l-ħlew naturali tiegħu fil-fermentazzjoni jsir kollha alkoħol ma jkunx baqa' zokkor naturali, ħlewwa naturali li tagħmel l-inbit ħelu. Dal każ huwa dry. U meta jgħidu dry qed ninsistu għal fatt illi dan ukoll iktar adattat imbagħad għall-malikel. Illa għaliex aħna mal-waqt li kien ma jgħidux xarbit ħelwin, ma jgħidux speċjalment l-inbit, għax ikun hemm kuntrast bejn toma normalment pjuttost mielħa tal-ikel u l-inbit ħelu jikkuntrasta ftit. L-inbit ħelu tajjeb għal raġunijiet oħrajn. F'dal każ dan huwa mbit li huwa adattat għal ikel forsi ftit iktar leġġer mhux bil-fors xi steak, però ma tiġiex maħut, ma salads, ma pasta, ma pizza, ma burgers, dak l-ikel pjuttost casual, pjuttost ħafif illi ħobbu niklu. U aħna magħrufin ħafna għalih ukoll fil-Mediterran. Ir-rosé adatta ħafna ruħu għalih u għandu karattru partikolarissimu għalija ġifieri tarfu mill-ewwel. Jekk qed tiftħuh miegħi u ftaħtuh miegħi issa żgur li l-ewwel rieħa ma tingħid żgur, imma jiena għax hekk inxhom ma ġana wara kollox mhux kulħadd jieħu l-istess sensazzjonijiet, imma r-rieħa hija rieħa partikolari ta' frawli. Hija rieħa partikolari ħafna, rieħa li tilqak ħafna anke l-frawli stess u affrotta li
tilqak pjaċevoli ħafna u f'dan każ ir-riħa hija immarkata ħafna. Naw ftit fuq il-palat. Allora boħra qed nikkonfermaw dak li xammejna wkoll għandek xarba vera kważi ngħidilha jiena ferriħija. Xarba li weħħira ddaħlek ftit f'burdata aktar inqas serja, iktar rilassata. Tista' tixorbu da waħdu liberament, jiġifieri mal-pool, mort picnic u x'inhu, tista' tixorbu tgawdi dan ir-rose li verament jilqak. Rose Malti. Għal-ġimgħa d-dieħla żommu l-appuntament tagħkom magħna, ixtru fl-xkun la kroċe, d-darba la kroċe aħmar tal-2006 u ngawdu flimkien, niftuha flimkien u naraw ftit x'karatteristiċi joffrilna kemm fix-xam u kemm fuq il-palat. La kroċe 2006. Wasanna fl-eluq ta' dan il-programm ukoll, nirringrazzjawkom talli kontu magħna għal-ġimgħa oħra, għall-avventuri sbieħ li għamilna f'Mister Fisherman ta' din is-sena. U jonqosna ibqgħu seguna kull nhar ta' ħamis għaliex fadal Spear Fishing Competition interessanti sajda s-sargi f'Baħar Imqalleb u mbagħad nispiċċaw b'sajda ġewwa Napli fejn verament ħadna pjaċir u intom se jkollkom il-fakulta li taraw post b'sajdiet differenti. Għalhekk narakom il-ġimgħa d-dieħla. Brain Box.